Wara li saret laqgħa u ġiet imfakkra l-memorja tal-mibkija Evelyn Vella Brincat li kienet il-President tal-Kulleġġ għal dawn l-aħħar sentejn, il-Kulleġġ tal-Kandidati tal-Partit Nazzjonalista mexa għal proċess għall-għażla ta' President ġdid. Il-Kulleġġ unanimament għażel lil Charles Selvagggi li kien jokkupa l-kariga ta' Viċi President. Il-Kulleġġ tal-Kandidati tal-Partit Nazzjonalista wara għadda l-għażla ta' Viċi President fejn inħatret f'din il-kariga Doris Borch. Kif ukoll ġie magħżul Errol Kutajjar sabiex jirrappreżenta l-istess kulleġġ ġewwa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Charles Selvagggi u Ryan Xhafajmer Xieqa. Charles Selvagggi hekk se jkun ukoll ir-rappreżentant fil-Kunsill Amministrattiv tal-Partit. Il-President Charles Selvagggi fl-ewwel messaġġ tiegħu saħaq fuq l-importanza ta' dan il-kulleġġ u kif għandu iżjed ikun attiv. Fi żmien li ġej se jkun qed jorganizza diversi attivitajiet sabiex iġib flimkien il-kandidati tal-partit għall-elezzjonijiet Ewropew kif ukoll dawk li urew ix-xewqa li jibqgħu jaħdmu bħala kandidati għall-elezzjoni ġenerali ta' 4 snin oħra.